Il-programm ta' kostruzzjoni ta' appartamenti ġodda tal-Gvern se jitkompla b'ritmu qawwi. Il-mira tagħna huwa li nilħqu madwar 1200 appartament fi snin li ġejjin ġodda għall-stock ta' housing soċjali. Identifikajna wkoll numru ta' proprjetajiet madwar il-pajjiż li huma fi stat ta' abbandun li wkoll dawn se jiġu rranġati u riabilitati biex jiżdiedu mal-istokk eżistenti. Qed nagħtu skema u inċentiva qawwija wkoll l-issidien ta' proprjetà abbandunata, ta' proprjetà antika li tista' tiġi wkoll fis-suq tal-kera billi wkoll il-Gvern jgħinhom finanzjarjament u jiggarantixxilhom kirja għal aktar minn 10 snin. Qegħdin insaħħu wkoll il-proprjetajiet eżistenti tal-Gvern billi ntejbu l-manutenzjoni tagħhom anke wara diversi snin fi stat ta' abbandun wkoll niggarantixxu l-aċċessibilità permezz ta' installazzjoni wkoll ta' lifts lil dawn il-binijiet antiki.